Il-Gvern għandu jagħmel tajjeb għal 50% tas-salarji tal-ħaddiema. Il-lif tal-kwarantina għandu jitħallas mill-Gvern. Il-Gvern għandu jidħol bisħab mas-settur bankarju biex jiġu posposti ħlasijiet fuq il-faċilitajiet tas-self. Fis-stess ħin għandu jinħoloq pakkett ta' self ġdid fejn fl-ewwel xhur ikun hemm moratorju tal-ħlas u rati ta' imax inqas. Il-quarantine leave illi hija bżonn juża, illi hija xi ħaġa li hemm bżonn biex ma jkunx hemm tixrid żejjed tal-virus ma tiġix mobbija fuq in-negozji. Il-Gvern għandu jagħmel tajjeb għal 50% tas-salarji. Jiġu posposti l-ħlasijiet fuq il-faċilitajiet eżistenti. Irrid jinħoloq ukoll pakkett ta' self ġdid għal min jeħtieġu. Dawn huma l-proposti li qed irressaq il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia sabiex f'dan il-mument ta' kriżi għal pajjiż l-Oppożizzjoni u l-Gvern ikunu jistgħu jaħdmu flimkien biex jiġu salvati in-negozji u l-ħaddiema. Adrian Delia saħaq li l-Gvern ma jistax jibqa' jkun reattiv iżda jrid ikun proattiv. Nibbażaw il-proposti tagħna, d-deċiżjonijiet tagħna l-għajnuna illi qed ngħidu illi trid tingħata fuq informazzjoni illi tkun empirika, evidenza illi tkun diġà aċċessibbli anka minn esperjenzi ta' pajjiżi oħrajn u anka l-kapaċità tar-riżorsi illi għandu pajjiżna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li min iħaddem hemm bżonn li jingħata l-għajnuniet li għandu bżonn sabiex il-pis ma jintrefax biss mill-employers u appella lill-Gvern sabiex joffri lit tal-biberija ħalli jkunu salvagwardjati l-impjiegi ta' eluf ta' ħaddiema. Jekk ma jkollniex l-impjiegi tagħna salvagwardjati, il-problemi jitkattru u jkollok domino effect fuq l-ekonomija u l-familji tagħna ikunu f'diffikultajiet ta' kuljum, ta' kull ġimgħa, ta' kull xahar, anke l dawk li huma l-affarijiet l-iktar bażiċi u essenzjali. Min-naħa tiegħu id-Deputat Nazzjonalista Mario De Marco fakkar kif il-Gvern ilu jiftaħar bis-surplus u issa huwa żmien li parti mis-surplus jintuża sabiex jissaħħaħ is-settur privat. Il-Gvern għandu jagħmel fond ta' mhux anqas minn 200 miljun euro illi jfisser 6% ta' dan it-tħul li kien bassar biex jgħin lill-kumpaniji iħallsu il-pagi. Id-Deputat Claudio Grek saħaq li dak li qed tirrakkomanda l-Oppożizzjoni qed tirrakkomandah b'responsabilità kbira u m'għandux jitqies bħala bailout. Issa wasal iż-żmien illi dak il-ġid jerġa' jitqassam lura biex daw il-ġimgħat li ġejjin dawk il-ħaddiema u dawk il-familji tagħhom ikunu jistgħu jgħaddu minn dal-perjodu qasir mingħajr ma jitilfu xogħolhom u li jħarsu l-qudiem mhux biqtieħ ta' qalb imma b'fiduċja għaliex aħna m'għandniex dubju li fil-ġimgħat li ġejjin dan il-pajjiż jista' jerġa' jkun fuq saqajh. Min-naħa tagħha Kristi De Bono qalet li għandna nħarsu b'kull mezz lil ħaddiema għaliex l-effett tal-COVID-19 jista' jwassal li nidħlu f'riċessjoni. Noffru b'effett immedjat pakketti t'inċentivi, inizjattivi u miżuri konkreti li huma effettivi biex ngħinu lil dawk il-ħaddiema u intrapriż li huma l-aktar bħalissa milquta. Il-Partit Nazzjonalista jemmel li n-negozji u s-self-employed għandhom jiġu mejjuna qabel ma jkun tard wisq.